jinsab ċert ukoll li se jkollok sezzjonijiet ta' ħaddiema li jirrifjutaw illi jkunu parti minn union ukoll. Ma tistax dak li jkun bil-fors titniżlilu minn germ żumtu. Ma inti fil-propostek tajt bil-fors. L-istess unions. Imma mhux aħjar tindirizzaw dik milli tobbligaw il-kulħadd ikun f'union. Marisa, fid-dinja ideali iva. Però kultant kif taf tajjeb inti trid tinforza ftit għaliex naħseb illi matul iż-żmien ċertu ħaddiema jaqlawha fuq rashom iktar minn ħadd. Ma ejja ninfurzaw bħalma dejjem ngħidu aħna fil-Kamra tal-Kummerċ. Ejja ninfurzaw ir-regolamenti tax-xogħol, ejja naraw li l-employers kollha jħadmu n-nies bil-ktieb, ejja naraw li id-drittijiet tal-ħaddiema li huma fil-liġi jiġu osservati minflok jinaħħulhom dritt li għandhom li huwa dritt tal-libertà tas-assoċjazzjoni li huwa kardinali. U ma nistgħux ngħidu li ma teżistix. Jista' jkun li ktibtu fil-karta għażiltu l-kliem mhux ideali. Tgħid mandatorja għal kulħadd, għax l-istess kliem li qed tista' japplika dik il-proposta li fuq il-karta ngħidu mod, imma fil-prattika ħad tkun mod ieħor. Ara Marisa, żgur kif taf inti kwalunkwe ħaġa għaliex il-relazzjoni industrijali u l-paċi industrijali f'dal pajjiż, speċjalment fi żmien li qegħdin, huma waħda mill-aktar affarijiet importanti.